Preview. Preview. Il-lejla tajba lil kulħadd, speċjalment isħab Milanisti li l-lejla ħannorqdu bid-daħqa fuq fomna wara l-logħba li għadha kemm intemmet bi-skor ta' 3-0 illi għandna sieq ġewwa mal-aħħar 16 fl-Ewropa League. Però qabel nibda nixtieq ngħid grazzi kbira lis-segwaġġ tal-kamra sportiva tal-views kollha li qed intellgħu dan ikompli jimla lili u sħabi bil-kuraġġ biex inkomplu waslulkom dawn ix-xandieri diretti. Milan 3 Stada Rene xejn, logħba li naħseb iddominajna mill-bidu sal-aħħar illi kważi ninsabu biċċieni li kkwalifikaw mal-aħħar 16. Bdejna tajjeb nista' ngħid mill-bidu nett meta Rafael Leao laqat il-lasta u kien hemm devjazzjoni għal corner li mbagħad falla ċans tajjeb l-Amerikan Yunus Musa. Però minkejja lagħbna tajjeb fallejna ħafna chances kellna nistennew sa 32 minuta biex Loftus-Cheek jitfal Milan fil-vantaġġ b'daqqa ta' ras meta cross tajjeb minn Alessandro Florenzi. Imbagħad hemmhekk intemmet l-ewwel partita bl-iskor ta' 1-0. Tibda t-tieni taqsira ma kien hemm l-ebda bdil jew substitutions min-naħa tal-Milan kien hemm xi tnejn mill-naħa tal-Istada Rene u mbagħad fil-55 minuta Loftus-Cheek irdoppja l-iskor biex tefal Milan vantaġġ doppju fuq Stada Rene. Biex imbagħad wara 70 minuta kien reġa' sab ix-xibka Rafael Leao li dak kien il-gowl li għalaq il-lejla pożittiva ta' Milan bl-iskor ta' 3-0. Imbagħad saru substitutions fejn daħal Okafor, Adli, Benacer u wkoll Terracciano li onestament minn Terracciano s'issa għadna ma rajna xejn, però ma nistgħux niġġudikaw fuq sempliċement ġiex lobit. Però l-iktar substitution importanti u l-iktar ħaġa pożittiv rġajna rajna r-ritorn tad-difensur Ġermaniż Malik Thiaw illi weġġa inġeri kera fil-logħba ta' Champions League kontra l-Borussia Dortmund biex illum reġa' irritorna ġol ground u fil-jiem li ġejjin qegħdin nistennew ukoll ir-ritorn ta' Fikayo Tomori u l-Franċiż Pierino Kalulu illi naħseb ħajkunu buż kbira għad-difiża ta' Milan. Però ovvjament li ħaġa negattiva li hemm kien hemm l-aħħar kwarta Stada Rene bdew ikunu perikolużi però sabu l-gower Mike Maignan preparat biex iċaħħadhom milli jiskurjaw u jitlu fil-logħba. Kien hemm ħandu naqra fuq dak li rajt fuq il-Facebook Milanisti li qalu li diġà jikkwalifikajna għat-tieni round l-aħwa ma naġlux. It-tiġġes għall-barku u kull logħba fiha storja fil-futbol. Fil-futbol kull logħba fiha storja. Ħadd ma jista' jgħid ħajjiġri għax ovvjament fi Frant meta tim ikun qed jilgħab fil-ground tiegħu dejjem ħajkun jaf aktar u dejjem naħseb ħajjati challenge akbar. Issa ovvjament jiena naħseb illi l-2024 ħanaqbeż dak kien jgħid kollox wara l-logħba rata tat-tim bil-kost kollox naħseb 8 minn 10. Però nbdew naqal attenzjoni fuq il-logħba. Ħafna staqsewni dwar ir-riżultati pożittivi li qed jiġu x'naħseb dwar il-futur tal-coach Stefano Pioli. Wara illi nhar it-tnejn li għadda robna punt il-bogħod mit-tieni post. Jien nemmen illi Milan dis-sena kellna tim aħjar mill-Juventus qatt ma stennejt illi kellu jaqbżuna il-Juventus. Jiġifieri, jiena nemmen jekk niġu t-tieni post għax ovvjament jalla nieħdu l-lig però hija diffiċilissima għax it-tim ta' Inter huwa b'saħħtu ħafna u naħseb għandu vantaġġ kbir għalkemm kieku naħseb żgħirna ċertu punti nemmen li konna noqorbu ħafna u xi dak kienet tkun għadha hemmhekk, però jiena
naħseb illi jekk jiġi t-tieni post u saħħaħ it-tieni post u naħseb jirnexxielu għalkemm hija qiebsa jerbaħ l-Ewropa League nemmen illi għandu jagħmel l-aħħar sena tal-2025. Però l-bieraħ kif qed il-Bolli nemmen li jekk ma jibqax Thiago Motta għandu jkun ir-replacement tiegħu u tgħiduli għal xiex. Għaliex plejers eżempju bħal Zirkzee li ħadd ma kien jafsa ma bih ġabu top, Ostigar, Ferguson, Calafori. Jiġifieri dan il-Bologna li qed jiġġieldu biex jitlu raba pożlaw il-Bologna. Nemmen illi Thiago Motta tim bħalli nemmen illi ħajjagħmel avvanz. Nerġgħu nduru fuq il-partita tal-Istad Rene għalkemm stajna kabbarna il-riżultat fallejna ħafna chances illi bihom naħseb konna nitlu fil-għattieni taqsima brasna iktar mistrieħa, però ovvjament l-asta qatt ma tkun vojta u d-difensuri jagħmlu xogħolhom. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi tal-li kontu magħna, nawguralkom il-weekend it-tajjeb, jiena nerġa' nkun magħkom nhar it-tnejn fid-9 għall-analiżi Monza Milan. Sa dan it-tant il-weekend it-tajjeb il kulħadd u ħsieb u minn hawn insemmilkom. Grazzi. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Qed tfittex software ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21450910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera amici romanisti. Ejdu mela l-lejla bil-daqquqa ġewwa wieħed mhux bil-fors
kun ferħan ġo ground ostiku bħal dak debut Ewropew għal Benjamin tagħna Daniele De Rossi u niġu wieħed kont qed nistenni għall-logħba daw xbajna nixorbu xampanja minn fuqhom il-Conference League Final. U mbagħad is-sena l-oħra waqt il-vjaġġ li kellna lejn l-Europa League Final u dis-sena għall-kuntrarju ta' staġuni oħrajn jiena lija dan illum id-drog ta' wieħed huwa ta' auspiċċju sabiħ għal dan it-tim ta' Roma. Ta' min isemmi li il-logħba għalkemm Feyenoord kellhom 15 xut u aħna 14 xut on target huma kellhom 6, aħna kellna 5, possession kienet favur Feyenoord 54% li 46 għalina, passes ukoll iddominawna x'kellhom 514 kontra l-447 tagħna. L-akkuratezza fil-passes ukoll ta' min jinnota il-futbol sabiħ li labu il-Feyenoord ġifieri kellhom 88% u tagħna kien 84%. Il-fouls hemmhekk erbaħna aħna għax għamilna 11 kontra 10 u meta tibda tara din l-istatistika wieħed jista' jara x'tip ta' logħba kienet. Ground ostiku, ground diffiċli, Feyenoord li għaddejjin minn vena tajba, ħaġa li toġobni ħafna fil-Feyenoord il-fatt li dawn itellaw ruxma ta' players u players dejjem li jkunu jippromettu hija naħseb filosofija Olandiża, filosofija tajba ħafna u filosofija li trendi. Minħabba l-fatt meta inti qed ittella diversi players u jiena għalhekk nemmen ħafna li kemm kampjonat kif ukoll tim nazzjonali jibbenefika ħafna meta jkollu l-grassroots tiegħu sodi u naraw li dan it-tim minkejja anke jkollu diversi players li jiġu mixtrija minn klabs oħrajn naraw li dan ikonna iktar evoluzzjoni fit-tim u t-tim jibqa' dejjem hemm. Għax dan huwa ċiklu l-futbol, ċiklu li inti tkompli tikber imma fl-istess jinku qed tevolvi u bekk inti kollok anke l-age l-average age tat-tim li tkun waħda tajba. Rigward il-logħba li diġà kienet bdiet bil-fireworks aw bil-mortali tal-kulur bejn Mourinho u l-coach ta' Feyenoord. Naraw li kienet diġà kien hemm ħaj kbir għaliha daw titqis li f'dawn is-sentejn li għaddew u staġuni tal-futbol dejjem irnexxielna ngħaddu minn fuqhom, apparti minn hekk bdejna li l-logħba kienet waħda sabiħa, logħba divertenti, stennejt li ħajkun hemm ir-raxx u l-baraxx finali min naħa ta' Feyenoord minħabba l-fatt li dawn aħna li jom ifisser dispjaċir, pattejnielhom daw ta' meta kisrunna il-Fontana ġewwa Ruma. U għana hekk nemmen ħafna fil-karma. Issa, il-logħba kienet maqsuma u kienet sabiħa, xida ta' dan ukoll hija l-istatistika, biss passoltu fl-aħħar lejn tmiem kważi tal-ewwel taqsima wara li kienet taqsima bilanċjata Feyenoord fuq żball tal-Llorente u dan huwa uman u kulħadd jieħu żball l-ar meta inti tippersisti fl-iżbali għax hemmhekk hemm xi ħaġa ħażina imma ġara u l-Feyenoord daħlu jistriħu b'xejn. Biss għalkemm Roma kienu b'xejn minn taħt kelli dik il-konvinzjoni li kif qed jilagħbu issa. ċerti players reġgħu sabu l-forma. Min jaf, forsi għax ma kienu jagħmlu ma' Mourinho jew forsi De Rossi qed joffri xi ħaġa differenti u innovattiva, kelli dik it-tama l-fiduċja li l-iskor jinbidel. Onestament, kieku kien hemm Mourinho u qed niddeq qed insemmih, imma naħseb ma konniex naslu biex inġibu drop, imma minħabba dan il-fatt li għandna il-players jagħmlu iktar fihom infushom, qed jagħtu iktar kontribut, qed naraw iktar sagrifiċċju, tibdil fit-tattika, tibdil fis-sistema, qed
li most probably għandna u hekk ħanafsu sew u ħankunu hemm qed li draw wasal. U fil-fatt dan wasal permezz ta' Lukaku fis-67 minuta. Draw mistħoq xejn misruq u jien dejjem kelli dik il-filosofija. The best form of defense is attack. Issa, immaġina inti qiegħed waqt ġdida boxing, xogħolok tiddefendi u kultant toħroġ daqqa. Le. Il-boxing u naħseb anke kull sport ieħor inti terku meta inti ħassib il-ballun. Ma allura inti kif tista' ssib ballun jekk qed tiddefendi? Mela. Il-punt ġara li r-Roma ħarġu mill-10 saru wkoll diversi sostituzzjonijiet li dawn permezz tagħhom ir-Roma anka ollew ftit il-bariċentru ta' min jinnota wkoll għalkemm ftit minuti il-prestazzjoni pożittiva u l-andament psikoloġiku ta' Baldanzi li minkejja li dan kien matin l-Empoli li kien dejjem jissielet għar-relegazzjoni jew ftit iktar il fuq, illum spiċċa ġo ground li dan sa ftit żmien ma kienx immaġina ħajkun fih. U hemmhekk tara l-kobor tal-plejer. Bħala Roma in ġenerali kienet wirja pożittiva, wirja li timliela b'kuraġġ u b'tama li għalkemm ma ġibniex it-tlieta b'xejn bħal tal-ħabib tagħna Magri l-Milan, nemmen li jekk Alla jrid Roma jerġgħu jsibu posthom fl-urna għat-tluq tar-round suċċessiv. Wara dawn il-kummenti nixtieq ngħidilkom notte jien nerġa' nkun magħkom għal-logħba li jmisshom kontra Roma bil-kummenti tiegħi biss qabel nagħlaq tas-soltu kif tafu u dejjem nappella u ntenn jekk ma jkunux huma dan lin-nies aħna ma nkunux inkunu nistgħu qegħdin hawn. U nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja lill-sponsors kollha li jgħinuna biex tkunu tafu biex issir produzzjoni bħal din jeħtieġ ħafna spejjeż u dawn jammontaw u kieku ma jkunux bis-saħħa ta' dawn in-nies aħna ma nistgħux inkomplu. U allura ħanagħlaq billi nirringrazzja lil Kimi Clean, El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Shop. U ta' min imiss ħaġa li nappellalkom segwaċi tal-YouTube channel tagħna, tinsewx li għandna il-YouTube channel u issa nagħlaq ukoll billi ngħidilkom li l-programm li jmiss se jkun mad-direttur sakemm ma jkunx qiegħed fil-garaġġ bil-boiler suit, il-est il-karru huwa għall-kummenti ta' Inter Salernitana li se jxandar f'xandira diretta għal ħabta tal-11:15 filgħaxija. U ninaw, insemmilkom u nirringrazzjakom tal-li dejjem qed tkunu numerużi bil-seguna. Slimu saħħiet u forza Roma!